Il-miżuri soċjali tas-sena li għaddietu ta' qabilha twettqu kollha bil-miżuri soċjali fil-manifest elettorali jittwettqu b'suċċess sakemm effettivament intemm din il-leġislatura. Dan spjegah il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon li f'konferenza tal-aħbarijiet ingħata rendikont tal-miżuri li qed jidħlu fis-seħħ dan ix-xahar. Huwa spjega kif illum in-nefqa tal-Ministeru qed tqarreb iż-2 biljun euro. Din is-sena qed ikunu investiti aktar minn biljun euro fuq l-anzjani biss. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali Mark Musu spjega kif fit-tmiem din il-ġimgħa se tkun implementata l-miżura tal-ħlas tal-bonus lil persuni li ma jikkwalifikawx għal pensjoni kontributorja. Fl-aħħar budget ġiet imħabbra l-ikbar żieda ta' 150 euro f'dan il-bonus. Sa issa fuq dan il-bonus sa mill-2015 intefqu l-fuq minn 20 miljun euro. Għat-tieni sena konsekuttiva permezz ta' miżura oħra dawk li kellhom mill-anqas 10 snin bolol għall-ewwel darba qed jirċievu pensjoni ta' madwar 50 euro fil-ġimgħa. Se tkun implementata wkoll il-miżura tal-għotja għal ċittadini anzjani li għandhom aktar minn 75 sena u li ma jgħixux f'dar tal-anzjani sussidjata mill-Gvern. Sa mill-2012 in-nefqa globali brabta ma' din il-miżura kważi tlaħħaq 83 miljun euro. Miżura oħra li se tkun qed tiġi implementata dan ix-xahar hija titjib fuq il-pensjoni tar-romol. B'miżura ġdida din is-sena dawn ir-romol ser ikunu qed jaraw żidiet gradwali sabiex ilaħqu mal-pensjoni tal-konjugi tagħhom. Bis-saħħa ta' żewġ miżuri oħra madwar 3200 pensjonant tas-servizz se jibdew igawdu minn żidiet fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali. L-għotja l-ħlas tal-carer ser tiżdied 200 euro u ser titla' l-500 euro fis-sena. Din l-għotja titħallas lil ġenituri li jkollhom jibqgħu id-dar biex jieħdu ħsieb wilta adult b'diżabilità severa. Persuni li jirċievu l-pensjoni tal-invalidità mhux se jkollhom aktar tnaqqis minn benefiċċji kontributorji oħra li jistgħu japplikaw għalihom. Musu spjega kif wara li jidħlu fis-seħħ dawn il-miżuri jkunu twettqu 20 minn 28 miżura soċjali tal-budget għal din is-sena. Sal-aħħar ta' dan ix-xahar ħankunu implementajna aktar minn 71% tal-miżuri soċjali, 20 minn 28 miżura. Ix-xahar id-diel ħanimplementaw xi 3 jew 4 miżuri oħra mbagħad il-kumplament jiġu implementati kollha sa Novembru. Il-Ministru Michael Falzon fakkar kif fil-waqt li llum għandek persuni marbuta mal-amministrazzjoni nazzjonalista u li llum qed imaqdru l-għotjiet u l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern, meta dawn kienu jmexxu lil Malta tennew li n-nies iridu jidraw il-piżijiet. Stqar kif dan il-Gvern kompla jwessel benefiċċji biex 2000 persuna ġdida issa hija intitolata għal pensjoni. Il-Ministru Falzon stqar kif illum għandna 70,000 persuna aktar li llum jaffordjaw iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'differenza mal-2012. Stqar kif dan huwa riżultat tal-ġustizzja soċjali li wettaq dan il-Gvern. Kien ħarsu il-manifest wettaqna l-wedi kollha li għamilna fil-qasam soċjali. U dika allura n-nies nivvotaw lil din l-amministrazzjoni ħadu r-raġu li għamlu għażla tajba. Inwet u sa issa fl-ewwel xarejn diġà wettaqna 70% tal-miżuri kollha soċjali li kien hemm fl-aħħar budget, konventi li nagħlquhom kollha wkoll din is-sena kif għamilna anke fis-snin preċedenti. L-aħħar 3 budgets il-wedi kollha ta' natura soċjali ġew wettqa kollha.